Kuljum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Jiena Monsignor Joe Bajjada, inservi fil-parroċċa tal-Kunċizzjoni il-Ħamrun, jgħid vigarju ġudizzjali tat Tribunal Ekklesjastiku tal-Appell u President Arċidjaknu tal-Kapitlu Metropolitan. Llum qegħdin nagħmlu il-festa ta' Sant'Andrija, wieħed mill-Apostli, kelma Andreas, illi ġejja mill-Grik Andros, raġel, għax kien bniedem li wera qlubija, wera saħħa, wera irġulija f'kelma waħda. Kien bniedem tal-kelma li meta jagħti kelma ma jdurx lura skont ma jaqbillu, skont kif jinbidlu ċ-ċirkustanzi. Kien il-bniedem sod u fidil illi baqa' miexi fuq il-passi ta' Kristu. U allura fil-bidu ta' din il-Quddiesa Ħuti, ejjew il-koll nitolbu maħfra lill-Alla, mod partikolari meta labna bil-kliem, meta llum għadna ħaġa u mbagħad biddilna għadna oħra, meta ma konniex fidili lejn is-sejħa tagħna fit-tweġiba li tajna lil Kristu. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom Ħuti, li jien għadni ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli, lill-Qaddisin kollha u lilkom Ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lil Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubit tad-dinja ilqat tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli, Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Biċċa kontana mulej nitolbu il-kobor tiegħek biex l-Apostlu Sant'Andrija li fil-Knisja tiegħek kien predikatur u mexxej jidħol dejjem għalina quddiemek
bibnek Ġesu Kristu sidnali u Alla, u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawla Apostlu lir-Rumani. Jekk inti tistqar b'fommok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, int issalva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustifikazzjoni u jistqar b'ċufteħ biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tajt kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemm ebda għażla bejn Ludi u Grek u s-sit ta' kulħadd u għanima dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Imma kif jistgħu jsejħu lil min ma jemmnux fih? Kif jistgħu jemmnu f'min ma semgħux bih? Kif jistgħu jisimgħu jekk ma jipritkawlhomx? Kif jistgħu jipritkaw jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġid. Iżda mhux kulħadd għad għall-kelma ta' Kristu. Imma ngħid jien jaqgħu ma semgħux. Żgur li semgħu. L-Iskrittura tajt leħinhom xteret mal-art kollha u l-kelma tagħhom laħqet truf id-dinja. Il-kelma tal-mulej. Du ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Mal-art kollha jasal leħinhom. Ismewiet ixandru il-glorja ta' Alla. Emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum liħor jagħti l-aħbar. Lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħinhom. Mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Flimkien mal-art kollha jasal leħinhom. Il-mulej jgħid, ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilea, Ġesu lemaħ żewġ taħwa, xmun jgħidulu Pitru u Indri ħuħ. Qegħdin ikalaw ixbiek il-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ taħwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u ħuħ Ġwanni. Qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew iħejju x-xbiek tagħhom. U sejħilhom. Minnu fih telqu d-dajsa u l-missierhom u marru warajh. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħarsa lejn l-esperjenza tal-ħajja turina kemm huwa faċli għal ħafna nies li jinġibdu lejn xi persuna u jammirawha. Tant illi jibdew isegwu il-mod
ta' ħajja tagħha. Meta mhux ukoll il-bies, l-aġir, il-kliem u l-ġesti. U xi drabi lil dawk li jammiraw jagħmluhom ukoll l-idoli ta' ħajjithom, il-mudell, l-eroj tagħhom. Issa Ġesu qgħad attent lil min jasel biex ikunu ħbieb tiegħu. Li kellhom ikunu wkoll is-suċċessuri tiegħu. Ma kienx qiegħed sempliċiment ifittex ammiraturi lil xi ħadd li qgħod jagħmillu l-like, l-intellettwali, lill-aristokratiċi, nies fil-poter, irġiel jew nisa sinjuri. Fittex nies komuni. Fittex nies sempliċi, imma li kellhom valuri sodi. Fost dawn kien hemm Sant'Andrija. Ġesu għadda minn ħdejn dawn iż-żewġ ċaħwa sajjieda Pietru u Andrija u sejħilhom ġiex kelmiet, ejjew warajja. U r-reazzjoni tagħhom kienet mill-ewwel pronta. Telqu ix-xbiek warajhom u marru warajh. Kienu nies tax-xogħol. Is-sajjied m'għandu qatt waqfien. Biex jaqla l-biċċa tal-ħobs irid jaħdem ħafna. Kienu nies li kapaċi jistennew mument tajjeb minn ħobb jistaċċi naqra jaf kemm kellok tistat tissapporti biex taqbad ħuta kultant. Nies tal-paċenzja jistennew il-mument it-tajjeb. Kull sajjied jaf kemm irid jaħdem u jistinka biex jaqla l-għajxin tiegħu. Kienu nies li pronti biex iwieġbu, li ħallu kollox warajhom għal valuri ikbar. Nies li kapaċi jagħmlu s-sagrifiċċji, li jemmnu f'dak li jemmnu u jersistu biex dak li jemmnu fih iwettquh. U din is-silta qasira li qrajna llum tipprovdilna r-riflessjoni tagħna dan kollu daw il-kwalitajiet kollha fil-persuna ta' Sant'Andrija. U l-festa tal-lum tiffitja perfettament propju f'dan iż-żmien meta għadna kemm bdejna perjodu partikolari fil-ħajja tagħna bħala insara. Iż-żmien tal-Avvent, żmien li matulu nisimgħu jekk nagħtuh iċ-ċans li Ġesu jsejħilna ejja warajja. Min int mulej fejn toqgħod ejja u tara. Din l-istedina allura biex aħna nagħmlu din l-esperjenza personali ta' din il-laqgħa tagħna miegħu. U qed jgħidilna tikkuntentawx bli jgħidulek għax jgħidulek ħafna affarijiet, iweduk ħafna affarijiet tmorrux warajhom għalilna postijiet oħra. Duqu u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Irid ikollok din l-esperjenza li dduqu li tara mill-viċin min hu li taċċetta il-pjan tiegħu. Għalina wkoll huwa dal-invit biex induru lejh, biex naċċettaw il-pjan li għandu għalina. Jekk inti lest li tisma', Ġesu jgħaddi minn ħdejk ukoll. Lilek ukoll, lili wkoll Ġesu jsejjaħ kontinwament. Imma ħafna drabi aħna aljenati fil-ħajja tagħna, nisimgħu l-istorbju kollu, l-vuċijiet kollha, tan-nies kollha, ta' min jaqblinna iktar minn oħrajn. U naljenaw ruħna u ma nindunawx li Kristu Ġesu jgħaddi minn ħdejna u ma nindunawx, aħseb wara kemm nisimgħu. Però mhux biżżejjed illi isejjaħlek. Għalhekk qed ninsisti fuq li tisma', trid tisimgħu. Kemm sa tkun pronti bħal Sant'Andrija tieqaf, titlaq minn idejk u bla tnikkir timxi mill-modijiet tiegħu. Kif smajna fl-aħħar mill-aħħar fil-qari tal-ewwel ħadd tal-Avvent nhar il-ħadd li għadda. Ara x'hemm qiegħed iżommok milli twieġeb għall-istedina ta' Ġesu. Jeħtieġ li nkunu lesti biex il-dak li tajnieh kelma li aħna nemmnu fih insegwuh. Isimgħu ikellmek u wieġeb b'qalbek kollha. Ħuti eżi sejjew issa
niftħu l-qlub tagħna għal Alla li l-ħin kollu qiegħed isejħilna u bimħabba u paċenzja jistenna it-tweġiba tagħna. Nitolbu flimkien mulej ħares lejn ulidek. Mulej ħares lejn ulidek. Għall-Knisja ta' Kostantinopoli li tqim lill-Apostlu Sant'Andrija bħala l-patrun tagħha sabiex faqda mal-Knisja ta' Ruma tkun sinjal tal-imħabba u l-ħniena ta' Alla għall-bnedmin nitolbu. Mulej ħares lejn ulidek. Għall-mexxejja tal-popli sabiex ikunu responsabbli lejn il-bżonnijiet tad-dinja tal-lum u b'mod partikolari lejn id-dinjità tal-persuna umana li tibda mal-konċepiment nitolbu. Mulej ħares lejn ulidek. Għall-Kattoliċi u l-Ortodossi sabiex fil-ħidma pastorali tal-knejjes tagħhom juru attenzjoni partikolari lejn dak kollha li fis-soċjetà qegħdin isofru il-faqar u s-solitudni nitolbu. Mulej ħares lejn ulidek. Għal din il-komunità nisranija sabiex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija tagħti xhieda tal-imħabba tal-fidi tagħha fi Kristu nitolbu. Mulej ħares lejn ulidek. Għawifina mulej din il-fidi li ħeġġet lill-Apostlu Sant'Andrija biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek u għamel li bit-talb tiegħu tispiċċa l-firda bejn l-insara u l-knejjes kollha jingħaqdu faqda waħda bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għad tifħir glorja ta' ismu u ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla li tista' kollox ilqa' l-offerti tagħna fil-festa tal-Apostlu Sant'Andrija għamel li bihom inkunu noġbuk u nitqawwew fil-ħajja tal-grazzja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek nerfgħu ukoll. qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewa u xieraq tassew mulej Misser Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħaj. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek. Imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarrisha permezz tal-Apostlu biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudussija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħaq il-ħobs, radlek il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U irrodulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha, u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fl-eżiż ġenituri tiegħi, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kwati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha, ma' Sant'Andrija li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikull li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba fi ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. U lej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubi tad-dinja ħenna lina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubi tad-dinja ħenna lina. Ħaruf t'Alla li tneħħi d-nubi tad-dinja għatina il-paċi. Ħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejnek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf t'Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Indri qal lil ħuxmun sibna l-Messija u ħadu għand Ġesu. Nitolbu. Is-sagrament tiegħek li rċevejna mulej jimlina bil-qawwa biex fuq l-eżempju tal-Apostlu Sant'Andrija inġorru fina il-mewt ta' Kristu ħalli jistħoqilna ngħixu miegħu fil-glorja u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqgħadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana ismajt tal-btana, eħlesenna wieqaf magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik ismajt tal-btana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misterju minn tal-glorja nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimnija il-mulejmijek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu ħniena tiegħek. Fit-tielet misterju nikkonsidraw, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-iktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fir-raba' misterju nikkonsidraw meta Sidna Marija ġiet intella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina
u la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مبارك انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. سليم عليك ماريا بالجرازيا انت ممنية المولاي ميك مباركة انت فوسط النساء ومبيرك الفروت tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria lil-Missier u lill-Liben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, orina l-inti omna. Għalik ismat tal-btana Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-iktar li jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames u l-aħħar misterju tal-glorja nikkonsidraw meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità mqazza. Bissirna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritin kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsa ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru li minuħa tiegħalina. U la daħanix fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja inti mimnija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija il-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Sliem għalik Marija, bil-grazzja inti mimnija, il-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima orina l-inti jom għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaffrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla, speċjalment dawk li ktalli jeħtieġu l-ħenjina tijek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħelwa u tamatana. Slim għalik li l-ekinajtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit tad-dmuħ. Ejja mela fukatatana, dawallejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Orina wara dan it-turufnament li l-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Bissirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li tritint kif fis-sema jgda fl-art. Ħobżan ta' kull-jum matina l-lum, għafrna n-nabitna bħalma nafru l-minuħa għalina u la daħanex fit tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlapalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem id-delilom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tana. Kristu ilqa it-talb tana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Alla. Itlopalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopalina. Ta' Kristu. Itlopalina. Il-Knisja. Itlopalina. Tal-ħnina. Itlopalina. Il-grazzja talla. Itlopalina. U xebba. Itlopalina. It-tama. Itlopalina. li żjed safja. Itlopalina. li żjed nadifa. Itlopalina. bla tebba. Itlopalina. li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. tal-aġib. Itlopalina. tal-parir it-tajjeb. Itlopalina. ta' min ħalaqna. Itlopalina. ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollok għaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopalina. Mera tal-qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlopalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tiba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' Davi. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka tar-rabta il-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filod. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Ken tal-midimbin. Itlopalina. Faraċ tal-immigranti. Itlopalina. Faraċ tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apposti. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopalina.
Sultana mnisla minajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddieshom Alla Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażżan Alla nitolbuk bil-ħerqa. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern li x-xitanu l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlenna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Sant'Andrija, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu, u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġib ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru bil-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin
kollha tiegħu.